Il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat sostna li r-risposta għal min qed jerġa' jqajjem il-gidba Igrant u li issa mela tiegħu għandha tingħatalu fil-25 ta' Mejju li ġej. Waqt attività politika fil-Mosta quddiem ġemgħa kbira, Dr. Muscat innota li għax l-Oppożizzjoni tinsab dara mal-ħajt qed terġa' tella fuq l-aġenda l-akbar frame-up li qatt sar fl-istorja politika ta' pajjiżna. Dr. Muscat qal li waqt li ma jistennix li l-Oppożizzjoni jisobija għal dak li għamlet jew li tagħmillu apoloġija għax huwa familtu jafu x'jiġifieri tgħaddi minn dan is-saram, l-apoloġija għandhom jagħtuha lill-poplu Malti u Awċi. Qal li minn fuq gidba bħal din li ddistabilizzat pajjiż u waslet għal elezzjoni ġenerali jippruvaw joħorġu bir-raġun. Imma ninsaqat meta konna għaddejjin minn hawnhekk bil-karozza u hawnhekk faċċata fuq dil-gallerija ta' faċċata kienu tefaw ritratt daqsiex b'wiċċ marti wara il-bars tal-ħabs, wara ċella tal-ħabs u kif wasalna d-dar it-tifla qalt li issa x'nagħmel jien jekk inti ommi tmorru l-ħabs. Dik hija xi ħaġa li qatt ma nista' ninsa. Qatt ma nista' ninsa. Dwar il-pubblikazzjoni tar-rapport sħiħ tal-inkjesta Igrant li kkonfermat il-gidba fuq u fuq familtu, Dr. Muscat tenna li jrid li jiġi ppubblikat b'mod sħiħ iżda jsegwi wkoll il-pariri tal-Avukat Ġenerali. Jien insegwi wkoll il-parir tal-Avukat Ġenerali fejn l-ixxu mhuwiex jekk jiġi ippubblikat ir-rapport, meta jiġi ppubblikat ir-rapport, għax l-Avukat Ġenerali qed jgħid jekk inti tippubblika dan ir-rapport issa, min għandu bżonn u qed jiġi investigat, min għandu bżonn jiġi investigat, ikollu vantaġġ qed itfixkel lill-investigaturi. Hawnhekk innota d-double standards tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija li waqt li qed jitlob il-pubblikazzjoni tar-rapport Igrant li dwaru għaddejja investigazzjoni kriminali, irrifjuta li jippubblika dokument li talab li jiġi investigat għax qal li xi ħadd tiffalsifikalu l-firem. Ġurnalisti qalulu ħanarawha dil-karta, ħanarawha ppubblika, għalilhom ma tarax nippubblika, għalhom jekk nippubblika nippreġudika l-investigazzjonijiet. Mela sew, il-karta tiegħu ma jridix tiġi ppubblikata għax tippreġudika, imma ir-rapport sħiħ iridu jiġi ppubblikat u ma jippurtax jekk jippreġudikax. Dr. Muscat tenna li l-kwistjoni hija meta għandu jiġi ppubblikat u li ma jkunx hemm min dħil fix-xogħol tal-Avukat Ġenerali u l-investigaturi. Sostna li waqt li jixtieq jara li ssir ġustizzja mal-imħuħ wara din il-kalunja, stqar li bħala Prim Ministru għandu d-dover li jħalli l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom. Madankollu fir-rigward ta' dawk li qed jerġgħu jqajmu din il-gidba li qed jgħidu li ma jiddispjaċihomx għaliha, il-Prim Ministru stieden lil poplu Malti jagħti tweġiba tiegħu fil-25 ta' Mejju li ġej. Ir-risposta għal min issa jrid jerġa' iqajjem din il-gidba, lil min din il-gidba issa mela tiegħu, lil min din il-gidba issa qal li ma jiddispjaċihx għaliha, ir-risposta jien ħantija u nistidinkom biex tagħtuha miegħi fil-25 ta' Mejju illi ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.